Id-dikjarazzjoni tad-deputati nazzjonalisti Marta Sportelli u Jason Azzopardi dwar il-ftehim li salva l-Malta kienet ċara. Għalhekk huwa skandlu ta' korruzzjoni internazzjonali. Iktar minn hekk kienet ċara r-reazzjoni tal-Gvern, il-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru. Intqal li l-Oppożizzjoni qed tipprova tellef l-ikbar investiment li qatt ra pajjiżna fil-qasam tal-enerġija u li qed tagħmel dan propju għax imdejqa li l-Malta ġiet fuq saqajja. Lil-power station se taħdem bil-gass u li l-poplu qed iħallas kontijiet orħos. L-istqarrija kompli tajt li l-kap tal-Oppożizzjoni qed jistrieħ fuq gideb li ġiet ċirkolat sempliċiment biex inaqqas mill-ġieħ u reputazzjoni ta' individwi bl-iskop li jtellef lill-Gvern mill-ħidma tiegħu. Il-Gvern fakkar kif l-uniku każ ta' korruzzjoni relatat mal-Malta huwa l-iskandlu taż-żejt li seħħ taħt għajnejn amministrazzjoni preċedenti fejn minkejja l-pariri ċari biex il-Gvern jinvesti fil-gass sar investiment f'impjant ġdid li jopera bl-iktar żejt li jniġġes. Id-dikjarazzjoni tal-Partit Nazzjonalista waslu biex il-Ministru tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Konrad Mizzi jiftaħ 3 libelli fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista. Mizzi fetaħ il-libell kontra Simon Busuttil bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista u Jason Azzopardi u Marta Sportelli l-kelliema li ħarġu b'gideb u allegazzjonijiet folozz waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu. Fetaħ l-istess libelli wkoll il-Chief of Staff tal-Prim Ministru li qal li issa nqabeż kull limitu. Intant il-Gvern saħaq li l-allegazzjoni tal-Oppożizzjoni dwar korruzzjoni fl-investiment ta' 320 miljun euro li salvaw l-Malta u li kellhom impatt dirett fuq is-suċċess ekonomiku ta' Malta hija gidba sfaċċata.